Ir-rekkit tal-benefiċċji soċjali kienet konfoffa kriminali intiża biex jixraw il-voti għal Partit Laburista u quddiem dan kollu l-gvern ta' Roberta Bela huwa inattiv fil-waqt li l-pulizija beqgħet passiva. Dan kien il-messaġġ li twassal mix-Shadow Ministru tat-Trasport Mark Anthony Sammut flimkien mal-kandidata għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Louise Ann-Pulis waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret il-ġimgħa wara nofsinhar fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Mark Anthony Sammut qal li quddiem il-fatti l-ġodda li ħarġu brabta mar-rekkit tal-benefiċċji soċjali huwa inaċċettabbli l-istituzzjonijiet għalqu l-bibien tagħhom kull meta prova jitkellem l-eks xufier tas-segretarju parlamentari Andy Ellul li jrid jikxef il-korruzzjoni. Mark Anthony Sammut sostna li għandna partit fil-gvern li qabad fondi pubbliċi u qassamhom lil min ma kienx ħaqqu biex ikun jista' jixtri l-voti. Dan fil-waqt li allegazzjonijiet bħal dawn iqajmu mistoqsijiet fost l-oħrajn għalfejn il-pulizija beqgħet passiva quddiem dan kollu. Roberta Bela li l-bieraħ ma ċaħax li kien jaf li dan irid jitkellem u irid jitxaf aktar nies. Roberta Bela għalfejn maħax il-passi neċessarji kollha biex kull min kien involut f'din il-konfoffa kriminali kif qed jiddeskrivija dal-persuna ikun jista' jitressa u jieħdu l-passi kontrih. It-tieni x'qed tagħmel il-pulizija quddiem dak li qed jiżvela din il-persuna. X'qed tagħmel il-pulizija fuq dan l-allegat lik ta' interrogazzjoni illi jsir jaf biha l-għada il-Ministru. Min-naħa tagħha l-kandidata l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Louise Ann-Pulis qalet li l-protest ġudizzjarju li preżenta l-eks xufier tas-segretarju parlamentari Andy Ellul għandu pis serju fuq is-saltna ta' dritt kif ukoll fuq id-demokrazija. Hija qalet li l-istituzzjonijiet li suppost jipproteġu lin-nies li jixtiequ jgħidu l-verità qed ikomplu jitfgħu il-pressjoni sabiex min irid jikxef il-korruzzjoni ma jitkellimx. Hawnhekk Louise Ann-Pulis qalet li f'demokrazija li taħdem irridu tassew nagħtu widen lil kulħadd. Hemm fatt ieħor allegazzjoni illi huwa kixef rekit ieħor fil-korp tal-pulizija. U l-istess ħaġa il-pulizija flok investigat baqgħet passiva. F'demokrazija normali, f'demokrazija li taħdem u allura titħaddan is-saltna tad-dritt. Kulħadd huwa gwali quddiem il-liġi u ħadd ma hu l fuq mill-liġi. Minflok qed naraw prassi sistematika ta' pick and choose dwar min għandu jiġi moddi ħaq u dwar min fil-konfront tiegħu nagħlqu għajnejna tnejn u idnejna tnejn. Giulia Falzon, Allnet News.